Waqt id-diskors parlamentari fit-tieni qari dwar l-abbozz ta' liġi li emenda l-att dwar il-mediċini, il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela spjega parti mill-investimenti kbar li twettqu fl-aħħar snin fis-sistema tas-saħħa nazzjonali. B'mod partikolari, servizzi li ġew amministrati mill-Awtorità Maltija tal-Mediċini li llum il-ġurnata mhux biss kibret b'mod sostanzjali fl-attività tagħha iżda wkoll isservi bħala eżempju fis-settur għal diversi pajjiżi oħrajn. Waqt li ġab eżempju bil-mediċinali u t-tammiri mediku offruti b'xejn mill-Gvern u mqasmin bis-sistema tal-Pharmacy of Your Choice, il-POIC, il-Ministru Bela qal li dawn żdiedu b'aktar minn 5 darbiet mill-2009 meta bdiet is-sistema sal-lum il-ġurnata. Il-Pharmacy of Your Choice fl-2009 kien hemm 191 prodott, 191 products fuq din l-iskema bżonn juża, qed nitkellmu fuq l-2009. Illum fl-2025 in-numru ta' prodotti f'din l-iskema huwa ta' 1029 prodott. U enfasizza li dawn il-mediċini jew tammir mediku huma biss li jaqgħu taħt il-POIC, differenti minn dawk li jingħataw fl-isptarijiet. Qal li dan kollu jfisser li l-ispiża għax-xiri ta' dawn il-mijiet addizzjonali ta' mediċini ġodda li jitqasmu fis-sistema nazzjonali f'kull belt u raħal f'pajjiżna illum tfisser investiment li jkolli laħħaq 5 darbiet iżjed. U dan meta jitqabbel ma' dak li kien jalloka l-aħħar Gvern Nazzjonalista sal-2013. 2013 in-nefqa fil-POIC kienet ftit aktar minn 5 miljun euro, illum il-ġurnata din is-sena din l-ispiża telat għal 25 miljun euro. Il-Ministru responsabbli kompla jisħaq li minn barra dan l-investimenti kbar f'kull forma tagħhom fil-qasam tas-saħħa għadhom għaddejjin kontinwament, inkluż fejn jitlu l-mediċini in ġenerali. Tant li fl-aħħar xhur il-Gvern ipprovda wkoll 32 mediċina ġdida li saru aċċessibbli liċ-ċittadini waqt li żdiedu 20 oħrajn ta' mediċini ġeneriċi fl-aħħar snin. Minn barra hekk ukoll fl-aħħar snin il-Gvern ukoll intervjena biex jitraħħsu l-prezzijiet ta' 96 mediċina fis-suq. U fakkar ukoll kif tat l-aħħar Gvern Nazzjonalista, il-lista tal-mediċini out of stock fuq il-formularju tal-Gvern kienet laħħaq għal 15 il-faċċata. Dan kien ir-riżulta minn mistoqsija parlamentari li kien għamel qabel l-2013 Dr. Angelo Farrugia, dak iż-żmien membru tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Minn barrek il-Ministru Bela fakkar li l-Gvern ukoll iġorri l-pis tal-mediċini li jitħallsu lil Malta Community Chest Fund. Qal kif bejn l-2017 u l-2024 il-Gvern iffinanzja lil Community Chest Fund f'dan ir-rigward b'120 miljun euro, inklużi 27 miljun euro matul is-sena li għaddiet biss. Biex impoġġi il-figuri f'posthom tul dawn l-aħħar ftit snin mill-2017 sas-sena li għaddiet, il-Gvern iffinanzja il-Malta Community Chest Fund bi kważi 120 miljun. Dawn il-flejjes kollha ovvjament ifissru ħafna mediċini innovattivi li x-xogħol għar-regolarizzazzjoni ta' dawn il-mediċini irrid isir mill-Malta Medicines